time il-kriminal Headshop sessions it-tieni parti is-silfuni u id-nejkom Toqgħod tibsa xejn kun preparata l-ar Dan il-lob tal-qiem jisu lob tal-nar Mortal ħajti qatt ma kienet wartu sar Tistgħu tibdew issejħuli l-avukat tal-far Għax dak li ngħid dejjem noqgħod il-musmar L-edukazzjoni tat-tfal għandha tibda mid-dar Xufut b'hemm bżonn li jasal il-karnival Sabiex jilbsu maskra f'ħajti tqajt ma' ħafna nies folots U doppja faxxa li tuġaħħom żaqhom jekk ma tgħaddix tagħhom Għalhekk illum nagħmel minn kollox biex nakrabhom U nisket isjew il-mument li ltqajt magħhom Għax ma rajt xejn minn għandhom ħlifteni u ħsara dawn l-imsejħa Inżara huma xejn ħlief pagani Il-welqa naturali kuljum tgħinu tispirani Sabiex nikteb fuq dak kollu li qed jiġri madwari